Tnediet kampanja ta' edukazzjoni bit-trasparenza sħiħa immirata lejn iż-żgħażagħ dwar l-użu tas-sustanzi. Il-bażi tal-kampanja huwa s-sit elettroniku www.justfacts.gov.mt fejn hemm informazzjoni bla kantunieri dwar kull tip ta' sustanzi. Fil-fatt, wieħed jista' jfittex fatti dwar sustanzi bħall-isteroids, il-kokaina, l-LSD u t-tabakk. Kull paġna fuq dan is-sit għandha referenza l-għajnuna li wieħed jista' jfittex u jsib. Dan is-sit elettroniku huwa proġett miż-żgħażagħ għaż-żgħażagħ. L-Aġenzija żgħażagħ tagħti spazju liż-żgħażagħ u hawnhekk f'din kampanja hekk għamlet ġiet inqabda mill-Ministeru biex tagħti dan l-ispazju ġabret numru ta' żgħażagħ li kienu qegħdin jużaw jew użaw id-droga, jiġifieri ma kinux biss iż-żgħażagħ li mhumiex qegħdin jużaw din is-sustanza imma anke żgħażagħ li jużaw. U l-idea kienet li n-nies li kienu qegħdin jippjanaw lill-kampanja jisimgħu leħenhom. L-Aġenzija Komunità Malta tat finanzjament ta' madwar 90,000 euro għal din il-kampanja. Is-Segretarju Parlamentari Alex Muscat qal li l-Aġenzija emnet mill-ewwel f'din il-kampanja li teduka flok tbeżza. Il-fatt li jkun hawn kampanja edukattiva bħal din qed nagħlmu iktar il-komunitajiet tagħna u qed nagħlmu l-komunità kollha Maltija u Awġija u għalhekk Komunità Malta qed tinvesti f'xi ħaġa bħal din, f'inizjattiva bħal din, għax bla dubju qed tkompli tolli s-social well-being ta' pajjiżna kollu kemm hu. Il-Ministru FALZON fakkar fir-realtà li aktar minn 700 persuna jmorru għal metadon kuljum u għatenna li wara kull numru hemm ħajja u familja u wassal appell b'saħħtu biex ma niġġudikawx. Id-droga mhijiex is-soluzzjoni, hija l-problema. U naħseb l-iktar ħaġa li rridu nwasslu hemm barra li aħna jimpurtana minn kulħadd bħala amministrazzjoni. Anke fejn in-numri huma żgħar, is-soċjetà hekk jixrilha. Il-kampanja bdiet fuq il-medja soċjali għaliex hija l-aktar pjattaforma b'saħħitha maż-żgħażagħ, imma aktar il-qudiem se tinfirex anki fuq it-televiżjoni u r-radju.